Twissija ebsa mill-Kummissjoni Ewropea għad-Demokrazija magħrufa aħjar bħala l-Venice Commission lill-Gvern Malti. L-istqarrija tgħid li s-saħħa tal-Uffiċċju tal-Prim-Ministru tħalli awtoritajiet oħra kompletament bla saħħa. Il-Kummissjoni tiddeskrivi l-Uffiċċju tal-Prim-Ministru Malti bħala ċentru tal-poter assolut f'pajjiżna u bħala teddida għas-saltna ta' dritt. Din l-aħħar minn sensiela ta' kundanni li rċeva pajjiżna f'dak li rigwardja s-saltna ta' dritt. L-istqarrija twissi dwar żbilanċ fil-poter f'Malta u tkompli tgħid li l-awtoritajiet bħall-President, il-Parlament, il-Kabinett, il-Qrati u l-Ombudsman il-koll huma wisq dgħajfa bħala istituzzjonijiet u sabiex joffru kontrolli adegwati biex jiżguraw governanza tajba fil-pajjiż. Il-Venice Commission għandha lan li tgħin membri stati iżommu l-istituzzjonijiet legali tagħhom fil-livell mitlub mill-Unjoni Ewropea u hija magħmula minn esperti tal-liġi kostituzzjonali. Ir-rapport dwar Malta ġie wara talbiet separati mill-Kumitat tal-Materji Legali u Drittijiet tal-Bniedem mill-Kunsill tal-Ewropa u mill-Ministru għall-Ġustizzja Malti Owen Bonnici. Ir-rapport sħiħ mistenni jiġi pubblikat il-ġimgħa d-dieħla, iżda l-istqarrija qed titqies bħala kundanna qawwija għal mod kif il-Gvern Malti ħataf f'ideh il-poter assolut f'pajjiżna.